Mhux Austin Gatt biss għandu jwieġeb għan nuqqasijiet żvelati mill-Awditur Ġenerali dwar ix-xiri taż-żejt, iżda anke l-Partit Nazzjonalista, illi Austin Gatt kien membru prominenti fih sa ftit tal-ġimgħat ilu. Huwa għalhekk ħażin li l-kap attwali tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jikkonsidra bħala mhux ġustifikati is-sejħiet illi l-Partit Nazzjonalista għandu jġorri responsabbilità għan nuqqasijiet illi sab l-Awditur Ġenerali. Dan huwa kliem l-editorjal ta' The Times tal-erba' intitolat Silence may be golden, but eyes still see. L-editor ta' The Times jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna xi jwieġeb dwar Austin Gatt, kemm dwar ir-rwol tiegħu fi ħdan il-Partit Nazzjonalista u ħafna iktar fil-gvern. Wara kollox il-kontroversja dwar l-estensjoni tal-Power Station tal-BWSC, l-iskandlu tax-xiri taż-żejt, id-diżastru fit-trasport pubbliku u l-aċċess fil-Belt Valletta kienu kollha li seħħew fi żmien li huwa kien politikament responsabbli għalihom, tgħid The Times. L-appell ta' The Times qed isiru 3 ijiem wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat kien qal illi la Simon Busuttil jemmen illi l-eks Ministru Austin Gatt huwa issa ċittadin privat u għalhekk m'għandux jwieġeb dwar ix-xiri taż-żejt, allura għandu jkun hu bħala kap nazzjonalista li jikser is-silenzju u jerfa' r-responsabbilità għan nuqqasijiet żvelati mill-Awditur Ġenerali. Nistenna li jekk ikun hemm provi il-persuni li jafġu jinġabu għal-ġustizzja. F'dal pajjiż ma jistax ikun nilbqgħu f'sitwazzjoni fejn ikun hemm min jaffeċ bi flus il-poplu, forsi b'inkompetenza, forsi b'korruzzjoni. Isu qatt ma ġara xejn. Il-ġurnal The Times jgħid ukoll li l-eks Ministru Austin Gatt ma jistax ifarfar minn din il-kwistjoni u għandu jerfa' responsabbiltajiet kemm etiċi kif ukoll politiċi u mhux issa jsib l-iskuża li huwa ċittadin privat u m'għadux iktar involut fil-politika. Sal-ħadd li għadda stess il-kap nazzjonalista Simon Busuttil baqa' jiddefendi lil Austin Gatt. Għal dak li huwa politiku issa illi m'għadux fix-xena politika trid tapprezza illi jiena ma nistax nitlob lil xi ħadd li m'għadux taħt l-awtorità tiegħi illi jagħmel ċertu affarijiet jew jgħid ċertu affarijiet. Il-ġurnal The Times jappella lill-gvern illi jżomma l-weda elettorali tiegħu illi jagħti poteri lill-Awditur Ġenerali li bihom ikun jista' jiftaħ każi u jinvestigahom anke fejn ma jkunx hemm kollaborazzjoni min-naħa tax-xhieda kruċjali f'każ partikolari.